Waqt attività politika fiċ-ċentru Laburista fil-Mellieħa, il-Prim-Ministru Joseph Muscat qal li sabiex gvern ikun jista' joħloq il-ġid irid igawdi mill-fiduċja tal-poplu. Il-Prim-Ministru qal dan b'referenza għad kabbir fl-ekonomija li qed igawdi minnu pajjiżna. Dan b'differenza għal gvernijiet preċedenti li ma gawdewx mill-istess kabbiru fiduċja għaliex kienu jwiedu mingħajr ma jwettqu. Id-difett li m'għandniex huwa li l-nies ngħidulhom ħaġa u nagħmlu aħna. Aħna jekk ngħidu ħaġa dik il-ħaġa nagħmluha. Kien hawnhekk li l-Prim-Ministru rrefera għal żewġ wegħdiet li għalkemm għal ħafna dehrhom possibbli illum kulħadd qed jara realtà differenti. Dan b'referenza għal wieda tal-Mina t'Għawdex u l-proġett ta' 700 miljun euro f'seba' snin għar-reġenerazzjoni tat-toroq Maltin kollha. Dwar il-proġett tal-Mina t'Għawdex, il-Prim-Ministru qal li minkejja li kien il-Partit Nazzjonalista li ħareġa f'manifest elettorali f'amministrazzjoni preċedenti, illum il-ġurnata l-istess partit juri li ma huwiex konvint fuqha. F'daqqa waħda b'daw nisimgħu il-ħna mill-Oppożizzjoni li ma jaqblux hekk u jridu referendum fuq hekk, imma allura għaliex tikteb l-affarijiet fil-manifest, ħbib tiegħi. Għax għalija mhijiex kwistjoni ta' Mina ta', bir-rispett kollu. Hija kwistjoni kemm irridu nieħdu l-politika bis-serjetà. Bekk qal il-Prim-Ministru li l-Partit Nazzjonalista ma jgawdix mill-fiduċja tan-nies. Dam differenza għal gvern Laburista li grazzi għal fiduċja li jgawdi llum il-ġurnata jinsab f'pożizzjoni li jkompli joħloq il-ġid. Ġid li jissarraf fi skemi u miżuri bħal għodd ta' ċekkijiet tar-refużjoni tat-taxxa. Sissa lil poplu minn din il-miżura biss ħbib tiegħi. Tajnieh 23 miljon euro oħra. Dan fil-waqt li assigura li l-poplu iktar tkattir tal-ġid permezz ta' skemi u miżuri oħra sakemm dejjem tibqa' ddur ir-rota ekonomika ta' pajjiżna. Ħankomplu nagħtu, ħankomplu nżidu l-pensjonijiet, ħankomplu naqsu l-inspejjeż, innaqsu t-taxxi, inżidu l-benefiċċji sakemm tibqa' tiflaħ l-ekonomija. Ekonomija li fost oħrajn tikber permezz ta' investimenti kbar bħal dak tal-kumpanija Eurobindo li investi 3 miljun euro f'proċess magħruf bħala Batch Releasing. Bekk il-Prim-Ministru rrefera għal dan il-gvern bħala sur li minnu l-poplu Malti Għawċi ser ikun jista' jibqa' jgawdi. Dr. Muscat temm id-diskors tiegħu billi stiden il-poplu Malti Għawċi kollu sabiex fl-ewwel ta' Mejju kulħadd jinġobar fil-Pjazza Kastilja sabiex minn hemm jibda l-vjaġġ għall-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju. Kalla jrid nintaqgħu fl-ewwel ta' Mejju fil-Belt Valletta. Fejn mill-Belt Valletta ħankunu qegħdin tilqu fuq vjaġġ ta' kampanja ta' 25 jum illi ħatwassalna biex il-poplu Malti Għawċi jintelab minn ġdid jagħmel għażla u dik l-għażla trid tkun favur Malta tagħha biex Malta tkun suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.